Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħutiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri għaddisa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Mulej ħnina. Int kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex tbiet minna kull ħsara u tatina kull mawta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari bit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbartien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hija ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din il-kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu, qatt ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar, qatt insaltnu miegħu wkoll. Jekk nixħduh, jiċħadna u wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna, hu jibqa' jżomm kemmtu, għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u iddibhom sewwa quddiem Alla li ma jqogħdux jintilfu fi kwistjonijiet dwar kliem li ma jiswa l-xejn biex ħlief biex jagħmel il-ħsara lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħal bniedem li għadda mill-prova. Bħala ħaddiem li m'għandux imniex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Triqatek mulej arrafni. Flimkien, triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, triqatek mulej arrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien triqatek mulej arrafni. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Flimkien triqatek mulej arrafni. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih. Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesu wieġbu, l-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu? Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bogħod mis-salt Natalla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. Verament kliem Ġesu jagħmel sens meta jgħidilna ta' din id-dinja kollox jgħaddi iżda kliemi jibqa' dejjem. U għaliex? Għaliex propju din is-silta li għadna kemm smajna hija silta li l-Evanġelista Mark iġibilna li hija r-realtà tal-ħajja li ngħixu. X'inhu l-akbar kmandament? Huwa l-imħabba. Hawnhekk is-sintesi ta' dan l-Evanġelju hija l-imħabba lejn xulxin, l-imħabba lejn il-proxmu tagħna. U hija realtà li l-koll kemm aħna nafu kemm hija bżonjuża fil-ħajja li din ngħixu fid-dinja tal-lum. Meta aħna nisimgħu bil-gwerer, meta aħna nisimgħu b'dak kollu li jiġri fid-dinja, verament kliem Kristu hemm bżonn mhux minn nisimgħuh biss, iżda nisimgħuh, nifhmuh, iżda fuq kollox ngħixuh. U għall-mistoqsija ta' dan il-kittieb li resaq fuq Ġesu jistaqsih din il-ħaġa, Ġesu wieġbu bil-famuż, b'din il-famuża sentenza isma' Iżrael il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu, li huwa silta li hija sentenza mill-Antik Testament. Għax verament jekk naraw daqsxejn il-ħajja tagħna, il-ħajja li aħna ngħixu, verament il-qofol ta' kollox
Il-qofol tal-fidi tagħna għandha tkun mibnija propju fuq it-tweġiba ta' Ġesu, fuq ir-risposta ta' Ġesu. Imma nagħmlu domanda lil nfusna jiena wkoll l-ewwel wieħed, kemm verament fid-dinja tal-lum qiegħed ngħix dak li Ġesu qiegħed jgħidli f'dan l-Evanġelju. Kemm verament il-prijorità tal-ħajja tiegħi huwa Ġesu. Kemm verament jien fil-ħajja tiegħi qiegħed nagħmel minn kollox sabiex inħobb il-proxmu tiegħi mingħajr distinzjonijiet. Ejjew ħuti verament dan il-kliem inħalluh jidħol fil-qalb u fil-moħħ tagħna. Ejjew il-kol kemm aħna nitolbu l-grazzja lil Alla sabiex ikompli jdawwalna bil-kelma tiegħu u verament nagħmlu l-almu tagħna, kulħadd bid-djufiet tiegħu, kulħadd bil-waqgħat tiegħu, però Kristu ma jħares lejn wiċċ, Kristu jrid is-salvazzjoni tagħna. Kristu jħobbna kif aħna u din hija importanti li aħna nżommuha ġo moħħna. Ejjew ħuti eżis din il-kelma ngħixuha għax id-dinja tal-lum propju din li għandha bżonn li ngħixu din il-kelma, ngħixu din ir-risposta li Ġesu qiegħed jagħtina llum, l-imħabba. Hija kelma li xi kultant faċli ngħiduha, imma diffiċli ngħixuha. Jella l-kol kemm aħna jkollna il-grazzja sabiex bħala nsara verament ngħixu il-liġi tal-imħabba kif jallimilna Sidna Ġesu Kristu. Ħuti biex nidħlu fis-saltna tas-smewiet, irridu narfu kif Alla jħobbna f'ibnu u nħobbu kif iħobbna Kristu. Inresqu quddiem il-mulej dawn it-talbiet tagħna u nitolbu flimkien, mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għallimhom din kollha sabiex ixandru li Kristu u l-Evanġelju tiegħu bil-ħajja tagħhom nisranija nitolbu. Mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal-bnedmin li għalkemm għadhom ma rċevewx it-tħabbira tal-Vanġelu, jgħixu l-imħabba tal-proxmu sabiex jaslu għal-verità sħiħa nitolbu. Mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal-miż-żewġin insara sabiex isaħħu l-għaqda tagħhom permezz tat-talb nitolbu. Mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għalina sabiex il-fidi tagħna ma taħrabx il-problemi tal-ħajja ta' kuljum u permezz tagħna Alla jwieġeb għall-qrib tal-imsejknin nitolbu. Mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Fis-skiet ta' qalbna sekgħod jagħmel talba personali tiegħu. O Alla, bil-kmandamenti tiegħek inti ġġedded fina s-sura li tajtna fuq ix-xbija tiegħek. Ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għamel li bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek naqilgħu minn għandek id-don tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Kolna tama fit-tjubitek mulej nersqu lejk bl-offerti tagħna u nqeduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qetajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti danu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-eżis mejtin kollha tagħna, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Omna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu bil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa l-kol flimkien miġburin hawnhekk bħala familja waħda, nitolbu t-talba li għallimna Kristu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tierba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħennin daw kollha li huma mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, u għamel li aħna nistqarruk u nfaħruk, mhux bil-fomm u l-kliem biss, iżda bil-emilu tas-sew, biex jistoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla.
il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li nhar il-Ħadd li ġej il-qudiesa tad-9:30 ta' filgħodu mhux se tixxandar fuq TVM iżda fuq TVM News Plus. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fos l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, kontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna drubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina,
u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħlissna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dilwiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgadorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija,
itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja t'Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddis, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.